Russell u Mendy mit-tim ta' Xarabank jitilgħu Bologna biex jissapportjaw lil Keat. Keat huwa sewwieq żagħżugħ Malti li ser isuq fuq it-trek ta' Città di Imola waqt il-Formula 4. Fl-1994, fuq din l-istess trek, tilef ħajtu Ayrton Senna waqt li kien qed isuq. Dan missier Keat. Tgħid jibża waqt li t-tifel tiegħu jkun qed isuq. Fimni, ma nibżax il għaliex naf kemm huma sejf il-karozzi, naf il-proportions li jieħdu s-safety l-organization. Kif qed ngħidlek jien nagħmlu jien ma nibża nagħmlu. U x'taħseb hawn Keat? Il-mara tinkwieta daqsxejn, però naħseb illi tippreferi toqgħod id-dar milli tiġi hawnhekk. Għax id-darbtej li ġiet kienet daqsxejn qalba imterqa'. Ninsabu hawnhekk ġewwa racetrack ta' Imola fejn Keat is-sewwieq Malti ħajkompeti fil-Formula 4 minn hawn u ftit sekondi oħra. Jibdew il-preparamenti għall-ewwel tellieqa ta' Keat. Tibda t-tellieqa. Tintemm it-tellieqa. U Keat mhux soddisfatt bir-riżultat. X'ġara eżatt? Jiena dħaltlu minn ġewwa u ġibet fuqi u sfortunatament kissilli l-arm ta' quddiem u kelli nieqaf hemmhekk. Kienet l-aħħar leb tat-tiġrija. L-għada filgħodu Keat jibda jipprepara t-tellieqa li jmiss. Keat jistudja l-mappa ta' trek. L-inġinier tat-tim Malti jispjega lil Keat x'jrid jagħmel fit-trek. Yes, we have to analyze everything, every corner, the style of driving every corner on data with graphs and also on video and find the correct way driving the car and improve his performance. Id-9 nofs ta' filgħodu. It-tim Malti jasal fit-trek ta' Città di Imola. Fuq il-karozza ta' Keat insibu l-logo ta' Xarabank. X'ikun libes Keat waqt it-tellieqa? Kollox fireproof. Dal-ħwejjeġ ta' taħt huma kollha fireproof huwa is-safety tal-isport. Apparti daw għandi l-ħans, għandi l-helmet, kollox apposta, carbon kevlar, huwa materjal b'saħħtu ħafna. Hu Keat, Kert, jitħajjar ukoll li jibda jtellaq. Is-saħħa taħija. Tlajna hawnhekk iktar inkorġejt ruħi biex nagħmel dal-isportu. Forsi bil-mod il-mod inkabru l-isport ġo Malta wkoll. Keat jikkwalifika biex isuq fl-aħħar tellieqa. F'temp ta' nofsija, waqt li Keat qiegħed itellaq jitlef kilo u nofs. Immaġina nidħol kilo u nofs eżempju iżjed u ninżel kilo u nofs inqas minnha. Jiġifieri dak ikun ħareġ kollu ilma, trid tixrob ħafna ilma biex iżżomm hydrated. Bħalissa qegħdin naraw l-aħħar preparamenti fuq il-karozzi ta' tim Malta. Eżatt qabel Keat jinżel għat-tellieqa. Tibda l-aħħar tellieqa ta' Keat. U f'din it-tellieqa Keat imur tajjeb ħafna. Keat jirbaħ it-tieni post mill-kategorija tiegħu. Overall ifhem spiċċajni ħbib tajjeb. Tellejtu l-bandiera Maltija. Eżatt, terġajna tellejna l-bandiera Maltija. Li nara t-tfal tiegħi jagħmlu l-isport nħobb jiena u jkunu sejrin tajjeb, nkun qed nħobb pjaċir daqs jew iktar milli għamiltu jienu. Jalla forsi għas-sena d-dieħla ikollna xi ħaġa sabiħa bħal din.